Id-dikjarazzjoni ta' Joseph Muscat ħmistax ilu fejn ikkonferma li mhux se jmexxi l-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss jidher li qajmet ferment fi ħdan l-istess partit. Tant li l-Ħadd li għadda Muscat der li kienet jagħmel irtirata anke jekk sorsi fi ħdan il-Partit Laburista jgħidu li Muscat se jitlaq. Iżda qed jagħmel pressjoni biex nies bħal Chris Fearne ma jollux rashom. Waqt Iswed fuq l-Abjad l-4 fil-għaxija, l-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef kompla fejn ħalla Muscat il-Ħadd li għadda u tax jifhem li Muscat se jibqa'. U l-assigurazzjoni li l-pjan fadallu biex jitwettaq u mhux se jkun qed jieqaf nofs triq. Min-naħa tagħha l-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Fearne fakret kif din mhix l-ewwel darba li Muscat jgħid ħaġa u jagħmel oħra. Il-Prim Ministru il-rol tiegħu mhux biss il-kap tal-Partit Laburista huwa wkoll il-Prim Ministru. Ġifieri din mhux l-ewwel darba għandna xi ħaġa u xi ħaġa differenti kompletament. Ġifieri aħna nafu li kemm il-darba kien jgħid u kien kważi radikola lil min kien qiegħed jitfa' xi hints li l-leġislatura li għaddi tkun 5 snin u kien jgħid le ħanagħmel it-term kollu min qed jgħid jew għax jgħira lina jew għax jgħar suċċess jew għax fixkilna, aħna fil-verità li l-elezzjoni saret wara 4 snin. Waqt Iswed fuq l-Abjad ġie diskuss ukoll il-programm lead tal-Partit Laburista. Fl-aħħar jiem żewġ partiċipanti ta' dan il-programm tkellmu mal-Gazzetta Il-Mument u żvelaw kif dan il-grupp kienet iservi biex jimbotta lil dan li tmexxija tal-Partit u fejn nisa ġew diskriminati fuq kif jidhru mhux fuq il-ħiliet tagħhom. Il-President tal-Partit Laburista qal li dawn il-leaks mhux minnhom, anke jekk Chris Fearne qaltlu lil Ħadd li ġej se jkun hemm persuna oħra li se titkellem ma' Il-Mument. Mistoqsi ta' min il-Vitals Daniel Mikallef ma wieġibx. Min hemm wara il-Vitals u n-nies iridu tweġiba. Inti taf min hemm? Naħseb il-Partit Nazzjonalista mhux in-nies li jistaqsu n-nies mhuwiex dak li jistaqsi l-Partit Nazzjonalista. Min huma dawn in-nies li ħadu 50 miljun telqu? Konvenjentement il-Partit Nazzjonalista. Ma tafx li ma nafx, ma ġara xejn. Konvenjentement inti pereżempju qed tinjora l-aħbar li kellna l-bieraħ illi Sam Stewart qed idejjaqkom ħafna fl-equation. Il-Vitals kien konsorzju li bidja ma' tlieta oħra u ntażel issa tajjeb. Għax anke nixtieq nkun naf minn waraj mhux aħna bħal kurzità. Għamiltu tant stejjer fuq nies li kienu fil-Vitals fuq il-moment stess. Mhux intom semmejtu l-ismijiet jiena ħanqod niddiskuti. Jiena mhux ħanqod niddiskuti l-interaprenditur privat. Chris Fearne min-naħa tagħha spjegat kif il-Gvern qed jibqa' jinjora t-talbiet tal-Union tat-tobba u rappreżentanti oħrajn fil-qasam tas-saħħa biex il-Gvern ipoġġi l-karti kollha fuq il-mejda. Mistoqsi mill-preżentatur tal-programm dwar min hemm wara l-fabbriki tal-kannabis li l-Gvern Laburista jrid jagħmel fuq medda kbira ta' raba verġni fiż-żejtun, il-President tal-Partit Laburista qal li ma jafx. Min hemm warajja di l-kwistjoni tal-fabbriki li qegħdin jissemmew fil-produzzjoni tal-marijuana? Fl-ma sens. Hemm nies viċin il-Labour Party? Jiena ma nafx bihom. Tajjeb. Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kap Miriam Dalli għamel pressjoni kbira biex il-Gvern ma jeqridx raba fiż-żejtun u l-Ħadd li għadda propju żar dan is-sit.